Wasal iż-żmien illi niddiskutu il-ħin illi fih jiltaqa' l-Parlament, kif ukoll nitkellmu dwar il-kwistjoni tal-introduzzjoni ta' membri parlamentari full-time. Dan kien il-qofol tad-diskors li għamel l-Speaker Angelo Farrugia meta lejliet il-festa tas-7 Ġunju saret ċerimonja quddiem il-monument tas-7 Ġunju f'Misraħ San Ġorġ. L-Speaker tal-Kamra tad-Deputati sostna li minn żmien is-7 Ġunju hawn il-Maltin rridu li jkunu propju huma li jmexxu l-Kostituzzjoni. U dan mhux tal-li seħħ tal-Parlament illum il-ġurnata għandu l-ikbar Kamra tad-Deputati kif jikkonsisti f'79 membru, 34 illi huma membri ġodda u 22 illi huma nisa. Angelo Farrugia qal illum meta għandna Parlament b'rappreżentanti aktar friski illi magħhom qegħdin iġibu firxa usa ta' esperjenzi għandna nifqu u nirriflettu dwar kif kull wieħed u waħda minna jista' jikkontribwixxi għall-mixja demokratika ta' pajjiżna. Huwa fakkar kif għall-ewwel darba il-Parlament Malti għandu rappreżentanza femminili ta' 28% li għalkemm għadha l-bot ferm il-mira ta' 40% tista' żgur titqies bħala pass fid-direzzjoni tajba. Saħaq li issa huwa importanti li l-parteċipazzjoni u l-kontribut tan-nisa fil-Parlament jinħassu u jagħmlu differenza, inkluż fis-16 il-Kumitat Parlamentari. Angelo Farrugia qal li wasal iż-żmien biex ikun rivedut il-ħin ta' meta jiltaqa' l-Parlament fejn dan jakkomoda aktar l-eżiġenzi professjonali, familjari, personali u anke akademiċi. Huwa tkellem ukoll dwar il-kwistjoni tal-introduzzjoni tal-membri parlamentari full-time u tal-għajnuna li l-gruppi parlamentari għandhom jingħataw. L-Speaker qal li wasal iż-żmien li naraw li jitwetta is-Citizens Right of Reply, mekkaniżmu fejn ċittadin ikollu dritt li jirrispondi għal dak li jkun intqal dwaru fil-Parlament. Sostna li fil-waqt li huwa essenzjali li l-privileġġi parlamentari jinżammu biex ebda deputat ma jibża jgħid il-verità, daqstant ieħor huwa importanti li ħadd ma juża il-privileġġ parlamentari b'mod abbużiv. Huwa tenna li demokrazija parlamentari ħajja titlob li nibqgħu dejjem naraw x'jista' jsir biex inkomplu nsaħħu din l-istituzzjoni u dan sabiex nilħu l-aspettattivi dejjem jinbidlu tal-poplu Malti. F'din iċ-ċerimonja kommemorattiva wara d-diskors tal-Speaker indaq il-last post. Inżammet ukoll minuta silenzju għad unur il-vittmi. Emanuele Attard minn Taslima, Lorenzo Dajer mill-Birgu, Carmelo Abela mill-Belt u Giuseppe Bajjada minn Għawdex. Wara indaqqet ir-revejl. Fit-tmiem iċ-ċerimonja saret għid tal-fjuri fuq il-monument tas-7 Ġunju mill-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech fil-preżenza tas-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino kif ukoll minn numru ta' deputati nazzjonalisti bl-innu Malti isegwi dan kollu.